Il-qima ta' Wiċċ Kristu hi devozzjoni ta' San Ġorġ Preka li ssir nhar ta' ħamis filgħaxija meta fil-Passjoni Ġesu ġie msawwat għand il-qassisin il-kbar tal-Lut. Ejjew nagħtu qima lill-Wiċċ venerabbli tal-Feddej tagħna Ġesu Kristu li minħabba fina l-bnedmin u minħabba s-saħħa eterna tagħna jirċieva bewsa ta' tradiment, daqqiet ta' ħarta, bżieq u amat. Se nbusu ġbija tal-Wiċċ ta' Kristu, b'sens ta' rikonoxxenza u ta' soba vera li bidnu bietna rrepetejna ngrati dawn l-insolenzi, anzi sallabna mill-ġdid lil min tant eċċessivament ħabna. Nitolbuh bil-ħerqa li f'mewtna l-ewwel darba li naraw ma jkunx li naraw illa iżda ħlewwa u komfort. Osja feliċi li fija naraw li wiċċ għand mixtieq li jifforma l-għaxqa tal-qaddisin. Sinjur Alla missier, mit-tron tiegħek l-aktar għoli, ħares fuq wiċċ Kristu tiegħek u ħenna lina, għax permezz tiegħu jitħasslu l-bnubiet tal-bnedmin u tingħata lilhom il-paċi ta' dejjem. Alla missier warrab il-ħarsa tiegħek mill-ħażen ta' din id-dinja u tfaħħaq fuq il-Wiċċ venerabbli ta' Kristu, is-Salvatur tagħha u tax-xaqbieħ. U fl-istess ħin la tinsiex li inti ma kontx tara dan il-wiċċ li kieku ma kienx id-dunub tad-dinja. Iva ħares lejh u għall-merti infiniti tiegħu itfa' sawwab u roxx mis-santwarju etern tiegħek u d-dinja kollha in-nida tal-grazzja li huwa fuq is-salib immeritalna bis-sfura tal-mewt fuq il-ħaddiem tiegħu. Issa nagħtu bewsa lill-Wiċċ ta' Kristu u ngħidu Sinjur kun għalija Salvatur. Għaddi Alla